Għal-ħabta tas-7:15 tas-Sibt filgħodu instabet persuna mejta f'karozza quddiem il-Poliklinika tal-Mosta. Jidher li r-raġel għandu madwar 50 sena u huwa ta' nazzjonalità barranija. Ir-raġel instab f'karozza tal-għamla Volkswagen fi triqa parroċċa il-Mosta. Min informazzjoni li waslitilna jidher li r-raġel matul il-lejl kien ma' xi nies f'post fil-qawra u ntilef minn sensieħ. Iżda sakemm ittieħed iċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta laħaq miet fil-karozza. Mhux magħruf jekk ir-raġel tħallix waħdu fil-karozza matul il-lejl. Sa diversi sigħat wara li r-raġel instab mejjed, il-karozza kienet għadha fil-parking taċ-ċentru tas-saħħa. Il-katavru tar-raġel ittieħed lejn il-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei fejn mistennija li ssirlu awtopsja sabiex tiġi stabbilita il-kawża tal-mewt tiegħu. Brabta ma' dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Natasha Gallia Xiberras, filwaqt il-Pulizija tad-Distrett u diversi esperti oħra għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom.